Ġajna l-tqajna biex nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID hawn Malta. Il-bira ħamilna 1051 swabs u minn dawn ħarġu 9 li huma pożittivi. Bekk issa għandna 393 positive cases. Il-total ta' swabs li għamilna bħalissa huwa ta' 19,121. Mur naraw naqra il-każijiet li kellna ġodda mill-bieraħ sal-lum. Kellna raġel Malti ta' 71 sena li fil-11 ta' April beda bis-sintomi ta' deni u ġeħ ta' ras tal-persuna huwa pensjonant u ma jaħdimx u kien qiegħed id-dar u kull ma kellu kuntatti kienu il-familja tiegħu. Kellna mara Maltija ta' 50 sena li fl-4 ta' April bdiet bis-sola u ġieħ fil-Grizmejn, it-testjajnija ħarġet pożittiva u din il-mara avolja taħdem però dal-aħħar ma kienx qiegħda x-xogħol minn meta bdiet bis-sintomi. Allura hemmhekk aħna għandna l-kuntatti tal-familja tagħha biss. Għandna raġel ta' 48 sena li fil-11 ta' April beda buġeħ ta' rasu Grizmeħju ġawh u ħadem l-aħħar fid-9 ta' April, allura hemmhekk ma kienx hemm iktar riskju għan-nies li huma impjegati fuq ix-xogħol tiegħu u allura wkoll aħna għamilna l-kuntatti tal-familja tiegħu. Għanna marra ta' 34 sena li hija ta' nazzjonalità Indjana, din il-mara taħdem bħala carer ġa Old People's Home, pero propju f'din l-Old People's Home kienu għaddejjin bis-sistema ta' lockdown fejn inti kollok ġimgħat fejn n-nies li jkunu qegħdin jaħdmu f'dan il-post jibqgħu l-istess nies li qegħdin jaħdmu u mbagħad jinbidlu. Issa li ġara hija li din il-persuna kienet se tidħol taħdem però ġiet ittestjata bħala screening procedure ħarġet pożittiva u allura ma daħlitx xogħol. U għalhekk aħna ma kellniex exposure tal-elderly persons għal propju din il-persuna li kienet pożittiva li hija xi ħaġa tajba u hija parti mill-kontingenza li qiegħda taħdem biex innaqsu r-riskju ta' espożizzjoni għall-anzjani u anke innaqsu r-riskju ta' firxa ta' dan il-virus. U allura hemmhekk issa aħna dan il-każ huwa contained u din il-persuna tibqa' f'kwarantina sakemm jgħaddu s-sintomi kollha u anke sakemm aħna nagħmlu testijiet biex naraw li din propju ħarġet negattiva. Għanna raġel Malti ta' 30 sena li fil-11 ta' April beda bis-sola Grizmeħju ġawh u kellu mnieħrum blukkat, aħna għamilna il-contact tracing ta' fuq il-post ta' xogħol biex nistimaw jekk kienx hemm riskju għal kollegi tiegħu jew le. U qegħdin naraw ukoll il-kuntatti tal-familja. Għanna tfajla ta' 23 sena li ta' nazzjonalità Ingliża, pero residenti u taħdem u Malta, fis-6 ta' April bdiet bluġeħ ta' ras diarrija u kellha wkoll ir-remettar u minn meta għamilna l-investigazzjoni dwar dan il-każ sibna li din il-persuna marret fuq il-post tax-xogħol il-ġurnata ta' qabel fil-5 ta' April u allura bħalissa aħna qegħdin nagħmlu risk assessment fuq il-post tax-xogħol li hija f'kumpanija privata biex naraw jekk kienx hemm nies li huma esposti għal din il-persuna f'dak il-każ aħna dawn in-nies ukoll impoġġuhom ġa kwarantina u nibqgħu nifollowjaw jekk għandhomx sintomi jew le. L-aħħar 3 każijiet li kellna huma 3 każijiet ta' immigranti li kienu qegħdin fiċ-ċentru ta' ħalfar tal-Open Tent Village li propju nfakkarkom li dawn kienu qegħdin f'kwarantina u dawn ħarġu minn dak l-screening process li qegħdin nagħmlu aħna propju f'dan il-Tent Village biex naraw jekk kienx hemm iktar każijiet propju anke minn każijiet li kienu ma jkunux irrikorraw għandna għal ċertu sintomi. Għamilna 20 test ieħor il-bieraħ u minn dawn ħarġu 3 oħra li huma pożittivi. Għandna raġel ta' 23 sena li kien ġie mill-Ivory Coast, raġel ta' 18 sena li kien ġie mit-Tunezija u raġel ieħor ta' 25 sena li kien ġie mis-Sudan. Bekk allura issa aħna qegħdin nkomplu insegwu s-sitwazzjoni f'dan it-Tent Village fejn dawk in-nies li kollhom sintomi mill-ewwel inkellmuhom u nimmonitorjawhom u anke fejn hemm bżonn nagħmlu t-testijiet. Imma anke qegħdin nagħmlu random testing tagħhom ħalli jkun hemm xi każijiet li jkun għadhom vera bidu jew inkella jkun għadhom bl-ebda sintomi aħna naqbduhom mill-ewwel dawn in-nies qegħdin niżolawhom propju anke fiċ-ċentru stess fejn hemm l-isptar li ġie mwaqqaf propju mir-Red Cross u qegħdin hemmhekk
hemmhekk inkomplu nsegwu lil dawn l-immigranti, imma anke dawk li n-nies li jkunu f'kwarantina li huma qegħdin hemmhekk inkomplu nsegwuhom ukoll għal xi każijiet ġodda li joħorġu. Dan huwa l-pjan ta' kontingenza li għandna aħna għal ġadan il-villaġġ fejn nafu li hemm numru ta' nies li huma qrib xulxin, allura bil-pjan ta' kontingenza inti tiżola dawk in-nies li huma pożittivi. X'inwassal messaġġ bil-Ingliż għal dawk il-nies li ma jifhmux bil-lingwa Maltija. Welcome to this daily briefing as well in English so that we can update you on the situation on COVID in Malta. We have had 9 new cases over the last 24 hours, so our total number of confirmed cases is 393. As from the investigation of the cases, we are seeing that almost all of the cases that we are seeing now are all locally transmitted cases. The situation is that many of the cases that we are finding is that one cannot really trace from where the virus had actually originated. And this is an indication that there is spread of the virus in the community, and hence we need to keep on being very vigilant also in the measures that we are taking. And we appeal to you that if you have any symptoms, please come forward, call our helpline on 111 so that we can arrange for a test for you to be done, and we will care for you as well. And very important as well is if you have any vulnerable friends or relatives, it's important not to visit them, but also see to their needs, such as the shopping that they need, and also encourage them that if they have any health conditions and if they need to seek medical care, not to refrain from seeking medical care, but only be sure that if they are going to attend to health centers or to casualty, if they really need, one needs to contact these centers beforehand. I appeal to you to take vigilance in the measures that we are taking and also to stay in and stay safe. Nieħdu il-mistoqsijiet mingħand il-ġurnalisti. Albert, Malta Independent. Il-wara nofsinhar it-tajjeb, Profs Gawtli, żewġ mistoqsijiet illum jekk jogħġbok. Il-bieraħ sirna nafu li fil-ġranet li ġejjin ser tiġi pubblikata legal notice li tagħmel it-tixrid volontarju tal-coronavirus qatt kriminali b'kastig massimu ta' 9 snin fil-ħabs. Għaliex ħassejtu il-bżonn li tieħdu dan il-pass u tippubblikaw din il-legal notice? U t-tieni mistoqsija kif nafu qatt m'hemmx każ pożittiv tal-COVID ġewwa l-Open Center tal-Marsa, però bħala prekawzjoni hemm ħsieb li l-popolazzjoni ta' dik-ċentru tal-Marsa titnaqqas forsi li ir-residenti tagħha ċerti minnhom issibulhom akkomodazzjoni alternattiv biex jekk fil-każ li jinstab każ pożittiv ma jkunx hemm is-sitwazzjoni ta' clustering li qed naraw illum ġo ħalfar? Mela, fuq il-legal notice li semmiet f'ċertu mezzi tal-aħbarijiet fuq criminalization ta' COVID, dik għada legal notice li għada qiegħda tiġi diskussa fl-erja u fl-implikazzjonijiet wiesa tagħha. Fuq iċ-ċentru tal-Marsa bħalma semmejt qabel ukoll aħna qegħdin inħarsu lejn iċ-ċentri kollha fejn għandna l-immigranti, speċjalment fejn inti għandek numru ta' nies li jkunu qegħdin flimkien. U aħna wkoll ħanibdew dalwaqt ukoll random testing ta' dawn in-nies ħalli naraw jekk ikunx hemm każijiet. Però il-miżuri diġà daħlu f'dawn iċ-ċentri fejn aħna qed isir ukoll symptom screening ta' dawn in-nies, jiġifieri jekk ikun hemm xi ħadd li kellu s-sintomi mill-ewwel aħna ninvestigawh, sa issa ma kenniex l-ebda każ, imma anke li qegħdin isiru miżuri wkoll ta' kura li proprju għandhom bżonn ħalli aħna nkun nistgħu nieħdu ħsieb saħħithom. Grazzi. Marija minn Net News. Insellim lek Profs Gawtli. Mela, bażikament f'Mount Carmel hemm cleaners qed jaħdmu qrib pazjenti li għandhom il-COVID-19 u wara eventwalment dawn il-cleaners imorru jaħdmu u natfu postijiet oħra. Qed immonitorjaw din is-sitwazzjoni fil-waqt li fl-isptar Għawdex kien hemm persuni tkellmu magħna li qalilna li kien hemm pazjenti li kienu fl-isptar li tmexxew għal lukanda f'Għawdex fejn f'din lukanda kien hemm ukoll residenti u staff li qabel kienu fir-Residenza Sant'Anna. Ma taħsibx dan huwa riskju għal dawn l-anzjani? U l-ħar mistoqsija tikkonferma li hemm każ pożittiv fil-fabbrika Foster Clark? Mela,
Fuq meta jkollna każijiet pożittivi, inti semmejt Mount Carmel imma nistgħu dawn jgħoddu għal kwalinkwa faċilità oħra ta' healthcare li aħna nżommu lil pazjenti. In-nies kollha li jkollhom il-kuntatt ma' każi li huma pożittivi dawn jilbsu il-PPE li hemm bżonn. Tajjeb ħalli jekk inti hemmhekk il-persuni li jkollhom kuntatt fil-qrib huma jiġu protetti. Ġifi dan qed isir kull fejn hemm bżonn, allura hemmhekk inti tnaqqas iċ-chances li persuna ħajkun jista' jittieħed minn dawn il-persuni u allura wkoll jimratu jew inkella jgħaddi għal ħadd ieħor. Ġifi permezz tal-PPE aħna mhux biss nipprovdulhom il-PPE li hemm bżonn imma anke training li hemm bżonn biex huma jkunu jafu kif għandhom jilbsu l-PPE imma anke kif għandhom ineħħu l-PPE. Din hija xi ħaġa li hija vera importanti bdejna nisħu fuqha mill-bidu net fejn aħna rridu nipproteġu lin-nies tagħna imma anke qegħdin inkomplu għaddejjin bit-training tagħna. Fuq mela semmejna li inti kollok movement ta' pazjenti minnaħa għall-oħra bħalma semmejt inti fil-każ ta' Għawdex imma japplika għal diversi postijiet, meta jkun hemm xi każ li huwa pożittiv f'xi residenza jew inkella f'xi sptar, aħna naraw min kienu dawk il-pazjenti jew inkella residenti li kellhom kuntatt dirett ma' persuni li huma pożittivi, dawk jiġu ttestjati u skrinjati. La darba dawn imbagħad joħorġu mill-kwarantina u mbagħad ikunu hemmhekk ikunu kliera li allura jkunu jistgħu jitmexxew f'postijiet oħra wkoll. U li semmejt każ ta' Foster Clark sa issa m'għandix indikazzjoni dwar li kien hemm każ però aħna nistgħu ninvestigaw ukoll. Claire, Times of Malta. So, Prof. Gauci, this is the third day we've seen low number of cases. Is it a case of Malta starting to flatten the curve? And on construction work, from a public health perspective, do you think that the work should stop? So both for the neighbors who are claiming that their mental health is impacted by the construction works, as well as for the workers themselves, when they're working next to others and they might be at risk. Mela, fuq in-numri hija mistoqsija li qegħdin nisaqsuna ħafna nies. Bħalma qegħdin taraw kien hemm ġranet li kellna numri li huma żgħar, però mbagħad kien hemm ġranet ukoll li kellna numru li kienu għoljin ukoll. In-numri ta' Malta, popolazzjoni żgħira bħal ta' Malta, ivarjaw ħafna. Ġifier ma tistax tgħid eżatti jekk ħajvarja għalek numru minn ġurnata għall-oħra. Aħna infatti meta qegħdin nipplotjaw il-kerf tagħna biex naraw kif qed jiġru s-sitwazzjonijiet, aħna nieħdu dak li ngħidulu trend line ħalli tara kif huma sejrin il-każijiet u bħalissa kollox jindika li l-każijiet għadhom tilgħin il fuq brata li hija pjuttost tajba lina, però rridu noqogħdu attenti lil miżuri kollha li nkunu qegħdin nieħdu aħna noħduhom biex inkomplu għaddejjin b'din is-sitwazzjoni fejn in-numru ta' każijiet kemm jista' jkun iżommuhom baxxi, però sa issa ma jidher l-ebda indikazzjoni li ħaqna l-pik. Fuq il-construction workers aħna sa issa bil-miżuri li ħadna fejn aħna waqqafna ix-xogħol li jsir fejn inti jkollok persuni li jkollhom kuntatt dirett ma' persuni oħrajn, fejn inti għandek xogħol li mhuwiex daqshekk essenzjali, hemmhekk dawk kienu l-miżuri li ħadna aħna biex inkomplu naqsu din il-firxa. Aħna mwaqqafniex tip ta' xogħol ieħor bħal pereżempju fil-fabbriki etc. u anqas il-construction għaliex sa issa ma ħassejniex li hemm il-bżonn. Però ma jfissirx li hemm f'dawn il-postijiet fejn għaddej dan ix-xogħol ma jittieħdux il-miżuri kollha meħtieġa li inti xorta tagħmel ta' safe distancing u anke l-miżuri ta' iġena fuq kull post tax-xogħol. Daphne, TVM. Slima minn Television Malta, Professor Gauci. Il-riżultati ta' testijiet dejjem qed ikunu magħrufa fi żmien 24 siegħa u jekk dan mhuwiex il-każ għalfejn. Għandu kol mistoqsija dwar kif ftit ġimgħat ilu kontu ħabbartu li għandkom il-kits li setgħu jiggejġjaw jidentifikaw jekk hemmx antibodies għal dan il-virus fost persuni li forsi seta' kellhom il-virus m'għamlux it-test imma minn dawn it-testijiet tkunu tafu jekk din il-persuna żviluppax forsi immunity għal dan il-virus dak meta ħadd varawhom. U l-aħħar domanda. Kien hemm ukoll każi ftit ġimgħat ilu ta' persuni li għamlu t-test u nstabu li huma negattivi iżda xorta kellhom xi sintomi ta' xi virus u intom kontu suġġerejtu li dawn xorta jagħmlu 14 fil-ġurnata fi kwarantina. Dik għadkom tissuġġeruha? Mela,
Li qegħdin inħarsu hija jekk aħna qegħdin nħarsu lejn ir-riżultati, rridu nifhmu kif aħna naħdmu fil-laboratorju tagħna. Il-laboratorju tagħna jagħmel 4 jew 5 runs kuljum, jiġifieri jkun hemm run fid-9, fis-sija, fil-5, fid-9 ta' flaxija u ġerment nagħmlu run ieħor f'nofs il-lejl. Jiġifieri jiddependi eżatt fix-ħin ikun wasal ir-riżultat u allura hemmhekk fix-ħin jingħata proprju r-riżultat. Rridu nifhmu wkoll li aħna issa r-riżultati qegħdin ngħadduhom b'diversi mezzi. L-ewwel waħda hija li aħna ngħadduhom SMS, nistgħu ngħadduhom ukoll permezz ta' email, jew inkella fejn ma jkollniex kuntatt ta' mobile aħna nkunu qegħdin inċemplu lil dawk il-persuni. Aħna ninkoraġġixxu li jekk tistgħu tuna anke mobile anke jekk ikunu anzjani ta' raba, hemmhekk il-proċess ħajtħaffef ħafna. Tifhmu li aħna qed ikollna l fuq minn 1000 test kuljum. Jiġifieri r-riżorsi umani li għandna bżonn biex inlaħqu magħha din hija domanda li hija importanti ħafna. Allura tifhmu inti iż-żmien sakemm jasal ir-riżultat. U għandna mezz ieħor li hemmhekk qed jingħata r-riżultat fuq il-My Health ukoll, jiġifieri l-għada li inti joħroġ ir-riżultat tkun tista' taċċessah ukoll mill-My Health. Allura hekk qegħdin aħna ikollna sitwazzjonijiet fejn riżultat jingħata mill-ewwel, pereżempju jekk inti dħalt fir-run tad-9 ta' flaxija tkun l-aħħar wieħed li inti għamilt it-test, ġeneralment ħajkollok ir-riżultati li jingħatawlek filgħodu. Jekk inti dħalt fit-test ta' filgħodu, hemmhekk inti probabbli jingħata r-riżultat l-għada filgħodu. Importanti li jkollna kooperazzjoni u anke li l-informazzjoni li tuna d-dettalji tagħkom ittuna li huma korretti għal ġiena qed ikollna sitwazzjonijiet fejn jinħela ħafna ħin biex sakemm insibu d-dettalji eżatt tal-persuna. Dafni semmejt xi ħaġa importanti ħafna li huma l-antibody tests. Biex nerġgħu nispjegaw x'inhuma l-antibody tests huma meta inti persuna jimrat b'ċertu infezzjoni, b'ċertu viruses, il-ġisem jibni l-antibodies li huma dawk is-soldati li jkunu qegħdin jiġġieldu kontra l-infezzjoni. Aħna nafu anka minn tip ta' mikrobi oħrajn li għandna testijiet biex jaqbdu dawn l-antibodies. Però nifmu li dan huwa virus ġdid, allura kollox irid jibda mill-ġdid u anke it-testijiet li qed jiġu żviluppati għal dan il-virus huwa kollox ġdid. Aħna ġibna kits, però minn studji li qegħdin isiru barra minn Malta sibna li hemm queries kbar fuq il-validity ta' dawn it-tests. Allura bħalissa aħna għaddejjin bit-testjar fil-laboratorju ta' Mater Dei ħalli naraw kemm huma validi jew le dawk it-testijiet. U qabel ma dawn inkunu ċerti li huma validu mbagħad ma jkunx hemm skop li jużaw. Semmejtu ukoll li inti ikollok nies li joħorġu hemm riżultat li huwa negattiv. Tajb nifmu li inti meta mort tagħmel it-test tal-iswab dak ħajaqbad il-virus li għandek fil-gerżuma tiegħek, tajjeb fin-nasopharynx. Jiġifieri jekk m'hemmx biżżejjed virus fin-nasopharynx li jiġi maqbud permezz ta' testijiet li għandna f'Mater Dei li huwa wieħed mill-aqwa gold standard ta' test li għandna li inti jaqbad biċċiet mill-mikrobu, hemmhekk allura ir-riżultat joħroġ negattiv. Allura s-sitwazzjoni tista' tkun li inti forsi diġà kellek dan il-virus imma hemmhekk inti kon diġà bdejt neħħi allura ħareġ negattiv, jew inkella kien propju xi virus ieħor. F'dik ċirkostanzi kollha allura aħna ma rridux li jinferrex l-ebda mart kemm ta' dan il-virus kif anqas ta' viruses jew mikrobi oħrajn. U għalhekk ir-rekomandazzjoni tagħna kienet u tibqa' li jekk persuni ma jifilħux kwalinkwa sintomi sakemm huma jmorru jagħmlu test u anke wara jekk joħroġ negattiv m'għandhomx joħorġu sakemm huma jgħaddilhom is-sintomi u jgħaddu 24 siegħa. Julian, Lavin, Malta. Good afternoon, Professor Gauci. So I have two questions for you. The first is, what is Malta's current R0 factor? And the second, we've been receiving multiple reports of price hikes of certain medicines. Are you at all aware of this? And are Malta's health authorities planning on taking action in this regard? Iva, nfakru naqra x'inhu l-R factor. L-R factor huwa kemm jiġi trasmess minn persuna l-oħra, jiġifieri jekk inti għandek R factor ta' 1, dan kull persuna ħajjaddih lil persuna oħra. L-R0 f'dan il-marda sibnija li hija ta' 2.2, tajjeb minn studji li saru barra minn Malta. Però dan l-R factor jinbidel ħafna biċ-ċirkustanzi u jinbidel l-iktar bil-miżuri li jkunu qegħdin jieħdu l-pajjiż. Ġifieri l-iskop tagħna huwa li kemm jista' jkun inniżlu dan l-R factor ħalli jkollok inqas nies li jkunu qegħdin jitrasmettu.
Mill-aħħar studji li għamilna aħna ta' numru ta' każijiet li qed ikollna u anke b'modeling li għamilna li l-modeling li qed nużaw aħna huwa bbażat fuq modeling fuq pajjiżi wkoll fejn inti għandek pajjiż bħal Malta li huwa pajjiż li huwa żgħir, għandek density li kbira għaliex dawn huma kollha fatturi li qegħdin jaffettwaw. Bħalissa l-RT, ġifier l-R transmissible factor, hija ta' 1.5. Lan tagħna huwa li rridu naqsuh iktar dan għaliex huwa importanti li aħna nkomplu nsaħħu l-miżuri tagħna ta' social isolation li jiddependi ħafna minn kemm in-nies huma jkunu qegħdin joqogħdu l-bot minn ħaddieħor li aħna ndependu ħafna fuq in-nies li jobdu ir-regolamenti li għandna biex aħna kemm jista' jkun innaqsu dan in-numru. Fuq il-prezzijiet tal-mediċini iva qed issir ħidma min-naħa ta' Medicines Authority u anke l-MCCAA fejn aħna qegħdin inħarsu lejn dawk huma l-mediċini li jista' jkun qegħdin jollu l-prezzijiet tagħhom għaliex ir-raġuni rridu niftakru wkoll li din il-pandemija qiegħda taffettwa lid-dinja kollha. Allura qiegħda taffettwa wkoll pajjiżi fejn hemm il-manifattura ta' dawn il-mediċini. Allura l-availability tal-mediċini tkun dejjem qiegħda tonqos. Aħna lan tagħna huwa li nkomplu naraw li nassiguraw ukoll li l-mediċini li huma vera bżonjużi jibqgħu jaslu u li wkoll aħna għandna l-ħidma biex naraw li kemm jista' jkun il-prezzijiet tal-mediċini jibqgħu stabbli. Nicole, One News. X'inhi l-kondizzjoni tal-persuni infettati hemm bil-coronavirus ta' 339 każ li hemm infettati dan il-virus u forsi l-biraħ semmejt illi għandna madwar 2 persuni qed jinżammu fit-taqsima tal-kura intensiva. X'inhi l-kundizzjoni tagħhom ukoll jekk hux qed jagħmlu progress? Iva, Nicole, importanti ħafna li aħna bħalma dejjem ngħidu nżommu lill-pazjenti skont il-qagħda klinika tagħhom, skont il-resources li għandna aħna u fejn l-aħjar li nżommuhom. Infatti, hemm pazjenti li aħna qegħdin iżommu fl-ITU ma' 2, għatem l-istess persuna li għadu qed jinżamm fuq ventilator, però u jien informata li jinżamm qiegħed f'qagħda li hija stabbli, tajjeb li hija ukoll sforz tal-tobba kollha li hemm f'Mater Dei li qegħdin jgħinu lil dan il-pazjent u l-kura intensiva li qed tingħata u hemm pazjenti ieħor ukoll fl-ITU li dan qed jinżamm għall-osservazzjoni. Il-kumplament tal-pazjenti li qegħdin jinżammu f'diversi postijiet oħra fil-kumplament ta' Mater Dei, Boffa, St. Thomas, Mount Carmel, dawn kollha qegħdin f'qagħda klinika li hija tajba u rridu niftakru wkoll minn dawn in-numru kollu li tajna diġà kellna 44 li huma recovered li hemmhekk huma ħarġu riżultati li wara li għamilnilhom it-test wara 14-il ġurnata dan ħareġ negattiv. Allura għalhekk aħna hemm definition ta' li huwa persuna recovered. Tim, Malta Today. Kurt. Hi, Profs. Żewġ mistoqsijiet. Is-sitwazzjoni fil-ħabs hija sitwazzjoni fejn hemm iffullar u l-biża' ta' wħud li jekk il-virus jidħol fil-ħabs se jkun hemm problema minħabba l-iffullar. Social isolation daqsxejn diffiċli ssir hemmhekk. U hemmhekk għandek in-nies qed jaħdmu xi ftijiet ta' ġimgħa, però għandek ovvjament min se jidħol ġdid se jkun qiegħed fil-komunità. Jiġifieri ir-riskju li xi ħadd jidħol daħallek l-infezzjoni qed hemm ukoll. X'qed tagħmlu dwar din is-sitwazzjoni fil-ħabs. U tim mistoqsija tal-laċċa ma l-istaqsitek Claire qabel ukoll. In-numri li qed naraw huma inqas minn dak li kontu qed tistennew intkom mill-modeling tagħkom? Mela, fuq il-ħabs l-istess hija sitwazzjoni fejn inti għandek institution fejn għandek numru ta' nies li qegħdin kollha flimkien, jkun hemm kuntatt ma' xulxin u inti għandek il-ħaddiema li huma qegħdin ikollhom kuntatt ukoll mal-persuni. Allura hemmhekk il-miżuri qegħdin noħduhom fejn ħidma tajba min-naħa tal-management tal-ħabs li hemm diversi inizjattivi li ttieħdu fosthom ta' screening, fosthom ta' temperature monitoring, intensive hygienic measures li ttieħdu wkoll hemmhekk u anka ċertu cohorting ħalli kemm jista' jkun inti kollok inqas nies li jistgħu jiġu esposti wkoll lil persuni oħrajn. Dan kollha huma miżuri li jittieħdu biex inti tnaqqas il-firxa possibilment u l-iktar ħaġa importanti hija li jekk inti kollok l-ewwel każ dan taqbdu mill-ewwel ħalli inti kollok iżolazzjoni. U anka wkoll hemmhekk propju fuq il-ħabs ukoll hemm postijiet fejn inti propju tista' tagħmel iżolazzjoni, allura inti hemmhekk tikkontenja kemm tista' s-sitwazzjoni. Fuq in-numri
Iva, dawn huma numri ta' każijiet li qed jiġu li huma pożittivi. Ġifier min qed jirrikorri għandna permezz tal-helpline jew inkella li qegħdin insibuhom mill-primary care jew inkella minn Mater Dei jew inkella minn entitajiet oħrajn qegħdin nagħmluhom it-testijiet. In-numri li qegħdin naraw huma n-numru ta' każijiet pożittivi. U nafu bħalma qed jiġru wkoll f'pajjiżi oħrajn li inti jkollok numru ieħor ta' nies li probabbli qegħdin fil-komunità u għadhom ma resqux lejn is-servizzi biex aħna nkun nistgħu nittestjawhom. Dak huwa aħna nafu li jista' teżisti dis-sitwazzjoni li qegħdin nagħmlu min-naħa tagħna dejjem ninkoraġġixxu biex dawn in-nies ikellmuna ħalli nagħmluhom it-testijiet li huma meħtieġa, imma l-aħjar ħaġa li tista' tagħmel hija wkoll li inti għalhekk hemm il-miżuri ta' social distancing biex il-persuni kemm jista' jkun ma joħorġux barra joħorġu biss għal vera bżonnijiet ħalli jekk huma jiltaqgħu ma' xi persuni li jkunu qegħdin dan il-virus u dawn għadhom ma ġewx ikkonfermati allura mhumiex iżolati, hemmhekk inti tnaqqas iċ-ċans li tiltaqa' ma' dan il-virus. Matthew, l-orizzont. War nofsinhar tajjeb, Professor Gawci, ġiex mistoqsijiet jekk ma jimpurtax. L-ewwel waħda, matul dawn il-ġranet irċevejna aġġornamenti fuq healthcare workers li riżultaw pożittiv għal COVID-19. Jekk tafux kemm huwa n-numru fil-preżent u jekk dan ħalli xi tip ta' impatt negattiv fuq il-provvediment tal-kura tal-persuni l-oħra. It-tieni mistoqsija irċevejna wkoll rapporti ta' anzjani li bħalissa huma reġistrati mal-iskema tal-POIC u li jinsabu taħt kwarantina għax qed jobdu d-direttivi li ħarġu mid-Direttat tas-Saħħa. Dawn il-persuni meta kuntattjaw l-ispiżeriji kif ukoll lill-awtoritajiet biex jiksbu mediċini bżonjużi addizzjonali ma' dawk li jirċievu s-soltu, ir-risposta kienet li l-ordni tad-delivery kienu biss għal mediċini tal-POIC. Jekk intomx ewer din il-lakuna u x'jista' jsir minn dan il-lat biex is-provvediment ta' mediċini jibqa' jingħata. Mela, milli aħna qegħdin naraw li healthcare workers iva kellna każijiet li kienu pożittivi, infatti minn Mater Dei kellna 19 il-persuna, però rridu niftakru li bażikament l-impjegati qegħdin fil-komunità bħalma qegħdin kull persuna oħor wieħed minna. Li hemm iċ-chances li dawn il-persuni jiġu wkoll infettati fil-komunità allura huma jistgħu jimirdu wkoll. L-iktar ħaġa importanti għalina hija li meta jkun hemm kwalinkwa persuna speċjalment li inti kollok fil-healthcare facility hija li dawn il-persuni jiġu identifikati mill-ewwel ħalli aħna nkun nistgħu noħorġuhom minn ġal-post nagħtuhom il-kura li hemm bżonn immanka ma jibqgħux ikunu sors ta' espożizzjoni għal ħadd ieħor. Anke fejn ikun hemm każijiet ta' impjegati li huma pożittivi kemm fl-isptarijiet, kemm fil-homes tal-anzjani u f'kwalinkwa post ieħor, aħna nagħmlu contact tracing fid-dettall ta' min seta' kien espost. Ħalli jekk inti hemmhekk dak kien hemm xi sitwazzjoni fejn setgħu ġew esposti, hemmhekk aħna nieħdu l-kura meħtieġa. Li rajna tajjeb hija li vera kien hemm ftit ta' firxa ta' mill-impjegati għal nies oħrajn għaliex rridu niftakru li f'ħafna ċirkostanzi hemmhekk inti qed tuża dawk l-infection control measures li huma meħtieġa allura tnaqqas ir-riskju li tgħaddija lil ħadd ieħor. Fuq il-mediċini aħna għandna diversi inizjattivi biex kif jistgħu jitwaslu il-mediċini lil pazjenti li propju ikun il-nies li jkunu qegħdin f'kwarantina. Kemm minħabba kwarantina minħabba li setgħu kienu kuntatti ta' persuni jista' jkun għadbaqalna xi ftit minn naħa ta' dawn li ġejjin minn repatriation flights li jkunu qegħdin kwarantina għaliex huma kienu sifru barra minn Malta, imma kan nies oħrajn li jkunu qegħdin bħal nies li huma vulnerabbli li aħna qegħdin ngħidulhom biex joqogħdu ġewwa. Hemm diversi servizzi li qegħdin jingħataw rigward ta' transfer tal-mediċini. Għandek l-ewwel nett hemm iskema tal-gvern li qiegħda toffri s-servizz ta' transfer ta' mediċini permezz tal-POIC propju lid-dar tal-persuni. Għandek ukoll il-Ministeru tal-Anzjani ukoll qed joffri servizz ukoll u hemm ukoll diversi spiżeriji wkoll li qegħdin ukoll huma min jeddhom joffru servizz lil nies tal-lokalità tagħhom li jkunu qegħdin iwasslu huma wkoll kemm il-mediċini tal-POIC kif ukoll il-mediċini oħrajn li jista' jkollu bżonn persuna minn dawk li inti jkollok bżonn milli tixtri. U hawnhekk infaħar ukoll il-kunsilli lokali għaliex il-kunsilli lokali wkoll li huma fil-qalba tal-komunità qegħdin jaħdmu biex f'diversi lokalitajiet ikunu qegħdin huma wkoll li jgħinu biex iwasslu
indaħlu anka ċertu bżonnijiet ukoll lin-nies kemm dawk li qegħdin fil-kwarantina manka speċjalment lil vulnerabbli. F'dis sitwazzjoni aħna għandna numru ta' nies li qegħdin ikollhom joqogħdu ġewwa. Allura eżatt ma jkun hemm għajnuna mill-ġirien, għajnuna mill-relatives tal-persuni, manka l-komunità kollha nnifisha, hemmhekk iżjed aħna nkun nistgħu ngħinu lil dawn in-nies. Nicole, Newsbook. Wara nofsinhar tajjeb, Professor Gawci. Fl-isptar ta' Għawdex hemm Infectious Diseases Unit u huwa minnu li b'dan l-isptar qed ikollhom jiffirmaw għal PPEs. Mela, fil-isptar ta' Għawdex, hemmhekk ukoll hemm il-faċilità ta' isolation unit fejn il-pazjenti kollha li joħorġu pożittivi ukoll hemmhekk huma jingħataw il-kura kollha li hija meħtieġa. Fuq rigward tal-PPE, bħalma dejjem edna, il-PPE tingħata lil dawk l-istaff li għandhom bżonn u skont x'interventi jkunu qegħdin jagħmlu huma fuq il-pazjenti, dak li propju hemm bżonn. Rdu niftakru li mhix biss l-availability tal-PPE imma wkoll it-training. It-training huwa importanti ħafna għaliex it-training huwa jista' jgħallem lil dawk in-nies u jassigurhom li huma qegħdin jilbsu u jneħħu l-PPE skont ma hemm bżonn. U dejjem dan kollu jsir permezz ta' risk assessment ta' vera x'inhu l-PPE li hemm bżonn skont ma inti tkun qed tiħendelja lill-pazjenta. Minnaw nixtieq nirringrazzja lill ġurnalisti, nixtieq nirringrazzja lill pubbliku, nerġa' dejjem nappella li importanti ħafna li n-nies kollha isegwu dawn il-miżuri li aħna qegħdin nagħtu, dawn il-miżuri qegħdin nagħmluhom biex kemm jista' jkun noqogħdu ġewwa ma noħorġux ħlief għal vera bżonnijiet u qegħdin nagħmlu dan miżuri għaliex aħna nafu li aħna qatt għandna trasmissjoni lokali. Bħalma dejjem qed ngħidu ħafna mill-każijiet li qegħdin insibu maħniex insibu eżatti minn fejn huma ġejjin. Nafu li l-R factor tagħna qiegħed above 1. Jiġifieri aħna qatt għandna trasmissjoni lokali importanti li intkom tibqgħu issegwu dawn il-miżuri għaliex huwa l-aqwa mezz li aħna nistgħu kontrollaw din is-sitwazzjoni. Grazzi u l-ġurnata tajba.